Il-ħaxixa hija kkonsidrata bħala droga, ma nitnelħux bin-nies. Dan kien il-messaġġ ċar li wassal il-professur Andrew Azzopardi meta kienet jitkellem dwar il-liġi tal-kannabis li bħalissa qed toħloq dibattitu enormi. Il-professur Azzopardi ingħaqad ma' diversi akkademiċi, NGOs, esperti, persuni fil-qasam tas-saħħa u akkademiċi oħrajn li kollha qajmu tħassib serju dwar il-liġi tal-kannabis li qed jinbotta l-Gvern Laburista. Mhux radikola. Xiġifieri nirraġunaw b'dan il-mod. Ninvestu fil-law enforcement, ninvestu fil-edukazzjoni, ninvestu fil-alternative leisure, kif darba qalet Marika Mizzi wkoll. Ninvestu fejn iż-żgħażagħ imorru, fejn jilagħbu, fejn jitkellmu, fejn jiltaqgħu, ħalli ma jkollhomx bżonn jirrikorru. Din l-intervista ta' Andrew Azzopardi fuq il-programm Net Live saret ftit sigħat biss wara li l-Prim Ministru għamel dikjarazzjoni stramba ħafna dwar dan is-suġġett meta qal li l-liġi tal-użu tal-kannabis mhux se tinkoraġġixxi lin-nies biex jieħdu drogi. Jista' jgħidli għax nixtieq inkun naf minn fejn ġaba din l-evidenza. Jiġifieri, mela, proposed cannabis bill will not encourage drug use. Says who? Min? Fejn l-evidenza? Fejn id-data? Jiġifieri, jekk jurini id-data, nkun happy li nagħmel il-da. Imma m'hemm l-ebda data. Dan fl-istess żmien li Robert Abela qal li l-Gvern qed iħares lejn harm reduction meta inawgura ċentru tal-ibwar li fih se jmorru adolescenti bil-problemi ta' droga li ħafna minnhom jaqgħu propju fil-vizzju ta' droga bil-kannabis. Mela niedu proġett bħal dak. Jiena kieku jien kont il-Caritas kon ngħidu nini lill-Gvern niftħu issa. Għaliex it smells of strategy. Imma ħalli ma nkunx suspettu siżejjed tajjeb, għax Madonna minn tant ġranet, minn tant żmien. Dil-ġimgħa partikolari. Dil-ġimgħa nsertajna se niftuħ l-ibwar meta ġemm xi 20 żagħżugħ minn Sersbal li qed jieħdu servizz. Iwa allura dil-ġimgħa meta tisir għaliex? Għax l-opinjoni pubblika mhix konvinta li din l-ixxu tal-kannabis we should go forward qabel ma jkollna l-evidenza. Il-Caritas dar merħba bik id-Dar tal-Providenza, il-Millennium Chapel, l-Oasi, YMCA huma fost il-ħafna qdiet li qed qajmu tħassib dwar dak li qed jinbotta l-Partit Laburista u qed jinsistu li din il-liġi saret blaġla. Professur Gawċi, għandek il-komfort illi tajjeb li nibqgħu għaddejn bih dal-proċess għax jekk tgħidli bħala esperta tas-saħħa, jien I will sit back u ngħid orajt għalita Charmin Gawċi, il-professur Charmin Gawċi. Imma jiena rrid il-komfort. U mhux qed ikolli dak il-komfort la minn għandha, la mill-psikjatri, la mit-tobba tal-familja, la minn assoċjazzjonijiet sħaħ. U allura hemm poġġu għajn iddiskutu. Kien Kutajjer, Net News. Ma jqgħodx jidħol pulizija fuq